Jiena Felix, il-volontir madin l-Altherwa għal dawn l-aħħar tliet snin minn dur tirajt mix-xogħol u nista' ngħid li kienu tliet snin ta' sodisfazzjon kbir. Din l-Altherwa hija għaqda li tagħmel ħafna ħafna ġid permezz ta' volontiera u sponsors u jiena ħossni kburi li jiena parti minn din l-assoċjazzjoni. Jalla ikun hawn aktar nies li jagħtu kontribut u joffru li jkunu volontari madin l-Altherwa.